Għall-Prim Ministru Joseph Muscat m'hemm xejn ħażin li l-Forzi Armati ta' Malta jaċċettaw fih danhom soldati illi ikollhom każ pendenti quddiem il-qorti. Din kienet ir-reazzjoni xotta tal-Prim Ministru wara l-Forzi Armati ta' Malta t-tnejn ikkonfermaw li Lorin Scicluna ddaħħal fl-armata meta diġà kien qed jiġi akkużat quddiem il-qorti f'każ li finalment instab ħati tiegħu ngħata sentenza ta' conditional discharge. Scicluna huwa wieħed miż-żewġ żgħażagħ akkużati bil-qtil tal-immigrant Lassana Sisse. Bil-kumpilazzjoni dwar dan il-każ mistennija tibda nhar il-ġimgħa li ġej. U l-Prim Ministru Joseph Muscat fil-ferneżija biex jiskuża tmexxija tal-Armata kosta kollox sansitra spiċċa jgiddeb lill-AFM meta staqsejnieh jaqbilx li ddaħħal fl-Armata minkejja li kien akkużat. Dan sakemm induna x'qal u dawwar id-diskors. L-Armata kkonfermat li wieħed mill-akkużati fl-omiċidju ta' Ħalfar kellu każ pendenti qabel ġie aċċettat fl-Armata li aċċettabbli. Mhux hekk huwa, l-Armata qalet li kellhom fedejn penali clean u l-proċedura. Ovvjament il-każ kien għadu għaddej. Il-proċedura hija eżatt kif kienet qabel. Ippressat biex jgħidilna jaqbilx jew le l-Prim Ministru der skomdu dara t-tattika solita tiegħu li jsemmi l-passat. Jiġri għalik aċċettabbli. Każ li kellu pereżempju mhux aċċettabbli qabel issa aċċettabbli wkoll, grazzi. Aktarx li l-Prim Ministru Joseph Muscat kien qed jirreferi għat-tkeċċija ta' Godwin Xkembri meta permezz ta' filmat privat ipprova jiċċajta bi grada li l-Armata nefqet eluf ta' euro fuqha. Dan Godwin Xkembri, illi issa l-Brigadier Jeffrey Kurmi fetaħ gwerra fuqu, huwa l-istess persuna li kien intażel biex ikun parti mis-sigurtà tal-Prim Ministru l-familja tiegħu qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2017. Issa l-Armata qed takkużah li matul is-snin akkumula sensiela ta' charges u warnings fl-istess waqt li kien qed jiġi fdat b'diversi duties ta' livell fosthom anke tmexxija tal-Gwardja tal-President u b'xogħol fuħud mill-aktar każi serji bħal hijack tal-2016.